L-Istitut Malti tal-Accountants qed jappella l-Gvern ta' Roberta Bela sabiex ikun hemm riforma fis-settur tas-servizzi finanzjarji, għalli pajjiżna ikun aktar kompetittiv. Waqt il-ftuħ tal-konferenza organizzata mill-Istitut Malti tal-Accountants, il-Kap Eżekuttiv Marija Kawki għajt li l istrateġija li ġiet għal dan is-settur tiffoka fuq riforma essenzjali u proposti speċifiċi sabiex tissaħħaħ il-kompetittività ta' pajjiżna fl-waqt li Malta t żomm posta bħala ċentru finanzjarju. Hija saħet li dan jista' jintlaħaq permessa ta' tisħiħ tar-riżorsi li diġà għandna f'pajjiżna fl li jinħollu opportunitajiet ġodda f'dan is-settur dan isir billi kunem għafas legislativ b'saħtu u gwida regolatorja għal futur. Minna ħatijaw il-President tal-Istitut Malti tal-Accountants David Delicata appella l-stakeholders kolla sabiex jaħdmu għal reputazzjoni aħjar ta' pajizna. Saħa għal jek verament irridu l-promuovu l-Malta pajizna għandu jimplementa riformi relatati ma' s-saltna ta' dritt, il-governanza tajba u l libertà tal-espressjoni. Il-Chairperson Joseph Zammit Tabona t-kellem dwar kif il-Malta Financial Service Advisory Council i-prezenta pjanċar li għati priorita l-sett ta' reformi li sa' ujtuet uftem ta' 18 il-xar. Il-Partit Nazjonalista il-Uzmentwil jappella sabiex jissieħ din il-reforma f'dan is settur tant importanti għal-pajizna. F'l-sess konferenza l kellem ta' l-oppozizjoni għal-finanzi Jerome Caruana Cilia għacċenna dwar l-importanza li jittihdu deċiżjonijiet neċessari biex pajizna jimxil għoddim. U għal li dan japplika għal diversi setturi fossum il-bidla fil-klima, l-ambjent, il-politika internazjonali u anke il settur finanzjarju. Kina hawn fejn il-deputat nazjonali stasaha fuq il-bżon ta' reforma f'dan il settur bidla mibnija fuq liktar pilastri asrib L-ambjent, il-teknoloġija u l-innovazzjoni il ħiliet tal ħaddemo u l-promozzjoni ta' pajizna.